Il-linja tal-ajru low cost Ryanair nediet 15 rotta ġdida minn u lejn Malta bħala parti mid-59 rotta li wieħed se jkun jista' jażel minnhom għax-xhur tax-xitwa li ġejja. Fost ir-rotot ġodda hemm dawk minn u lejn Lamman, Cardiff, Cork, Exeter, il-Lussemburgu, Maastricht, Nantes, Oslo, Pavos, Perugia, Roma Fiumicino, Santiago u Tessaloniki. U stmat li b'dawn se jkunu qed jgħaddu bi ftit anqas minn 3 miljun passiġġier minn pajjiżna, bit-traffiku ta' Ryanair f'Malta mistenni jiżdied b'16%. Waqt konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat ukoll li bir-rotot kollha mistennija jsiru 150 vjaġġ fil-ġimgħa. Barra minn hekk biex tkun iċċelebrata din iż-żieda fir-rotot, il-linja tal-ajru qed nidu wkoll roħs fuq il-prezzijiet ta' titjiriet minn u lejn Malta f'April u f'Mejju jekk dawn ikunu ordnati sa tlieta li ġej mis-sit ryanair.com. Din il-linja tal-ajru low cost bdiet topera f'pajjiżna fl-2006.